Il-Brexit, għalkemm għadha ma kienitx attiva l-klawżola biex ir-Renju Unit uffiċjalment joħroġ mill-Unjoni Ewropea qed jidħol f'kull diskussjoni li tħares lejn il-preżent u l-futur tal-Unjoni. Fosthom u b'ċertu enfasi il-finanzi. Hekk kif nhar l-4 fi Brussell il-Kunsill għall-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji se jiddiskuti l-Baġit Ewropew għas-sena d-dieħla u tisostnu l-prospetti ta' tluq futur tar-Renju Unit jistgħu jżidu t-tensjoni u r-restrizzjonijiet. Dwar dan tkellimna mal-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna li tenna li għalissa r-Renju Unit jaġixxi bħal membri l-oħra, però taħarsa lejn dak li jista' jiġri fin-negozjati fi żmien li ġej. Meta mbagħad toħroġ jiddependi x'arranġament sa jsir. Hemm l-arranġament bħal ta' Norway fejn huma kważi jikkontribwixxu ishom membri però mhumiex. Xi ħaġa li l-Ingilterra mhux se jaċċettaw. Jew inkella jkun hemm xi part payments, ġifieri għadna ma nafux. Ir-Renju Unit huwa kontributur ewlieni tal-Baġit Ewropew b'medja ta' ħlas ta' €10 biljun fis-sena. Pis ta' ħlasijiet li fil-ġejjin trid tinstab soluzzjoni għaliha hekk kif dan jaqa' fuq l-istati membri l-oħra. In-nef Ewropea ta' madwar €140 biljun fis-sena f'ċiklu ta' 7 snin magħruf bħala Multi-Annual Financial Framework, dak ta' bħalissa jwassal sas-sena 2020. Hekk kif il-Baġit Ewropew jista' jaqla daqqa tajba, dawn id-diskussjonijiet fil-jiem li ġejjin jistgħu jġibu magħhom realizzazzjoni tal-qawwa tar-Renju Unit fl-Ewropa bil-possibilità ta' tensjoni bejn il-qbija tal-istati membri. Intant fil-laqgħa ta' nhar l-4 li għaliha se jattendi l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna, il-Kunsill se jipprepara n-negozjati mal-Parlament Ewropew għall-Baġit tas-sena d-dieħla. Fis-26 Ottubru l-Kunsill kien informa lill-Parlament Ewropew li ma setax jaċċetta l-emendi tiegħu għall-Baġit tas-sena d-dieħla. Bekk kien ngħataw 3 ġimgħat ċans biex tinstab soluzzjoni għal din id-diskrepanza. Xi ħaġa spjegalna l-Ministru Scicluna li tiġri b'mod regolari. L-ixju li baqa' għal sena d-dieħla huwa n-negozjati li jridu jsiru bejn il-Kunsill u l-Parlament li jsiru kull sena, kultant idumu sejrin u ma jkunx hemm ftehim, kultant fl-aħħar jaslu. Aħna nisperaw li jaslu, aħna għandna l-pożizzjoni tal-Kunsill fejn qiegħda il-proposal anqas tal-Kommissjoni hija li Malta ma tiġix affettwata f'din il-proposal għall-budget li ġej. Il-pożizzjoni tal-Kunsill kienet maqsuma f'156 biljun fl-impenji tagħha u kważi 134 biljun fi ħlasijiet. Ammonti li l-Parlament Ewropew xtaq li jkunu ogħla b'46 biljun rispettivament. Dan għax jidher li l-membri parlamentari Ewropej jitolbu iżjed finanzi għall kriżi tal-immigrazzjoni, it-tkabbir ekonomiku, il-qatt fost iż-żgħażagħ u biex tingħata spinta l proġetti ta' riċerka u infrastruttura.